Attentat ta' tixħim ta' ġurnalist huwa materja serjissima f'pajjiż demokratiku. Ġurnaliżmu ġust mhuwiex għall-beħ. Hekk saħaq l-editur ta' Sunday Times of Malta fejn insista li tfittxija għall-verità u li din issir magħrufa fl-intir tagħha huwa l-iskop tal-ġurnaliżmu u dan ċertament ma jiddependix mill-flus. Huwa saħaq li l-kultura ta' impunità f'pajjiżna ffaċilitat l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia maqtula għax lit illi kienem wara l-qtil tagħha rrid jalqilha qadar baldejjem. Fatt, kompla l-editur, illi jarralhom bil-kbir kif ta' aktar kredibilità u ħoloq konsegwenzi li waslu għal terremot politiku. L-editur jisħaq li huwa ironiku kif il-5 anniversarju mill-qtil ta' Caruana Galizia għataw min jaħseb illi ġurnalist tista' ssiktu. Din id-darba mhux b'karozza bomba imma bil-flus. Din id-darba mhux kriminali u imprendituri ta' seta li ħadd ma jistalihom imma avukati. L-avukati Gianluca Caruana Karen u Charles Merċieqa spiċċaw liberati minħabba teknikalità e kif tresqu l-qorti akkużati b'attentat ta' tixħim ta' ġurnalist. L-editur ifakkar kif il-maġistrat Natasha Gallia Ciberras stqarret illi l-evidenza imresqa l-qudiem tindika illi l-ġurnalist ta' Times of Malta Evan Martin rrifjuta kwalunkwe flejjes offruti lilu mill-avukati. L-editur insista li sfortunatament sostenni li l-ġurnalizmu f'Malta jirċievi mill-awtoritajiet huwa biss bil-kliem u mhux bil-fatti. U appella sabiex il-ġurnalisti jitħallew jagħmlu xogħolhom lil hinn mill-perikli li jistgħu ħabtu wiċċhom. Wassaq li f'pajjiżna kellna każ ta' attentat ta' tixħim fuq ġurnalist u l-Prim Ministru Roberta Bela u sħabu fil-kabinett ma nislux kelma waħda brabta mal-każ. L-editur item jgħid li l-kwistjoni aktar serja milli wieħed jaħseb kif iż-żewġ avukati akkużati li ppruvaw ixaħmu ġurnalist qed jiddefendu raġel illi allegatament ħallas lil xi ħadd biex jalaqħal ġurnalista oħra billi waħlula bomba taħt il-karozza tagħha u spiċċaw qatluha b'mod brutali.